L-inkjesta maġisterjali dwar il-mewt ta' Stephen Manjon ma sabet l-ebda prova li l-istaff mediku fl-emerġenza tal-isptar Mater Dei u fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana naqas biex jassistu lir-raġel ta' 55 sena nhar it-28 ta' Awwissu li għadda minħabba xi traskuraġni jew dewmien. L-inkjesta, b'total ta' 500 paġna, saret mill-Maġistrat Joe Mifsud u ġiet konkluża fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kif żvela One News. Jirriżulta mid-data tal-inkjesta li din ġiet ippreżentata lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali t-tnejn. Il-konklużjonijiet tagħha jisħqu li ħadd mit-tobba jew mill-infermieri li assistew lil Manjon fis-sigħat ta' bil-lejl m'għamel xi ħaġa ħażina fit-twettiq ta' dmirijiet tagħhom. Anzi dawn ukoll aġixxew minnu fih u fl-inqas ħinijiet. L-investigazzjonijiet li saru minn diversi esperti mqabbdin mill-qorti stabilixxew li Manjon ħass l-ewwel sintomi ta' wġieħ f'sidru fl-4 ta' filgħodu fl-istess jum. Iżda dan biex jirrikorri għall-assistenza medika għal 15-il siegħa minkejja pariri minn tal-familja u ħbieb li qalulu biex jfittex l-assistenza medika fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana. L-inkjesta sabet ukoll li Manjon ma kienx qed jieħu l-mediċini preskritti lilu għal pressjoni għolja li kien jibati minnha. L-esperti tal-qorti konkludew li l-professjonisti fil-kura tas-saħħa f'dik il-ġurnata għamlu dak kollu possibbli biex jisalvaw il-ħajja ta' Manjon. Fil-fatt, jirriżulta li sarulu total ta' 3 ECGs, wieħed fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana u 2 oħrajn fl-isptar Mater Dei, u l-ebda wieħed minnhom ma indika xi riskju immedjat ta' attakk tal-qalb. L-inkjesta notat ukoll is-sitwazzjoni fid-Dipartiment tal-Emerġenza dakinhar fejn bejn is-7:15 u d-9:15 13 l-ambulanza kienu barra fuq ix-xogħol u għalhekk ma kien hemm l-ebda waħda disponibbli biex Manjon jittieħed Mater Dei miċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana. Kien hawn li ħabib ta' Manjon li akkumpanjah offru stess li waslu sal-isptar. Jirriżulta li l-istess persuna hi infermier. Instab li dakinhar 251 pazjent żaru d-Dipartiment tal-Emerġenza b'aktar minn nofshom ikklassifikati bħala urġenti. B'hekk l-inkjesta li issa tinsab f'idejn l-Avukat Ġenerali issuġġeriet li l-ebda ħaddiem tal-kura tas-saħħa m'għandhom jiffaċċjaw prosekuzzjoni kriminali relatata mal-mewt ta' Manjon. Ir-rapport tal-inkjesta li tmexxiet parallela wkoll ma' oħra ordnata mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne dwar l-operat tas-servizzi tas-saħħa jappella wkoll għall-introduzzjoni mill-ġdid ta' kundanna ta' priġunerija għal malafama u tixrid intenzjonat ta' miżinformazzjoni fuq terzi persuni li kienet tneħħiet mal-eliminazzjoni tal-libel kriminali. Dan brabta ma' fake profile fuq Facebook taħt l-isem ta' Manuel De Bono li allega affarijiet mhux minnhom fil-każ sempliċiment biex jitfa' fdell li kraħ is-sistema tal-kura tas-saħħa. Dan seħħ anke minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista, inkluż l-eks deputat Jason Zoppardi li rikbu fuq l-istess karru tal-miżinformazzjoni li nxterdet. Zoppardi saħansitra ddikjara li dan mhu xejn għajr qtil involontarju. Ir-rapport tal-Maġistrat Mifsud talab ukoll il-Pulizija biex twissi lil ċerti individwi identifikati minn esperti tas-cybercrime biex joqogħdu lura milli jikkummentaw pubblikament f'ċirkostanzi traġiċi qabel ma l-fatti jkunu magħrufin għal kollox. Waqt li l-Maġistrat ukoll faħħar lil familja tal-li kkundannat pubblikament lil dawk li użaw il-mewt ta' Manjon biex jixerdu miżinformazzjoni, ir-rapport issuġġerixxa li l-inkjesta ssir pubblika biex jitneħħa l-alarm pubbliku ikkawżat minn tali allegazzjonijiet. It-talba ġiet milquha mill-Ministeru għas-Saħħa li 3 wara nofsinhar ippubblika l-proċess verbal tal-inkjesta maġisterjali wara li ħass li jkun għaqli u fl-interess pubbliku li jagħmel dan, waqt li jeskluda l-kummenti u d-dettalji personali tax-xhieda.